Simon Busuttil ma jridx jerfa' r-responsabbiltà politika meta jirriżulta li dwar Egrant ma qalx il-verità. Fl-aħħar ġimgħat il-kap tal-Oppożizzjoni prova jorbod din il-kumpanija u allegazzjoni dwarha mal-Prim Ministru martu. Il-Prim Ministru irreaġixxa billi talab inkjesta maġisterjali mill-iktar fis possibbli. Fit-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali Simon Busuttil kien mistoqsi mill-ġurnalisti jekk hux se jkun qed jilqa' l-isfida tal-Prim Ministru jerfa' r-responsabbiltà politika jekk jinstab li gideb f'dan l-akbar frame-up fl-istorja politika f'pajjiżna. L-ewwel waħda hija dwar dak li qed jgħid Joseph Muscat matul dawn jidhirli anke l-ġimgħa l-oħra qala u dal-għodu kif qala wkoll qed jgħid li jekk b'xi mod l-inkjesta fejn tidħol Egrant b'xi mod anke vagament tinvolvi lilu u se jirreżenja. Imma qal ukoll li jitfa' sfida lilek u qed jgħid li jekk fil-każ jiġri bil-kontra ġifieri ma jinstab dawn l-allegazzjonijiet jinstab li huma folots jew mhux veritieri qed jisfida lill kap tal-Oppożizzjoni li jirreżenja. Inti din l-isfida tilqaħħa? Dak dwar Egrant u min għandu jirriżenja. Jirriżenja min għandu l-allegazzjonijiet fuqu. Din ma kienx l-ewwel darba li Simon Busuttil indika li ma jerfax ir-responsabbiltà politika b'rabta ma' dan il-każ. Dan wassal għar-reazzjoni tal-Partit Laburista bid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona għal il-kontabilità fil-politika total kulħadd u dan l-aġir ma jawgurax tajjeb għal Simon Busuttil li qed jaspira li jkun il-Prim Ministru ta' Malta fi ftit tal-ġimgħat oħra. Il-kontabilità tot għal kulħadd, mhux għal xi ħadd mod u għal xi ħadd mod ieħor. Ma tistax persuna pubblika politika jittieħed bis-serjetà meta jitfa' allegazzjonijiet serjissimi fuq xi ħadd kif għamel Simon Busuttil fuq il-Prim Ministru fuq martu u mbagħad jinħeba minkejja l-ħsara li jkun għamel personali l-avversarju politiku tiegħu. U jekk Simon Busuttil gideb fuq il-Prim Ministru u għeddu li jitfaw il-ħabs għandu jerfa' ir-responsabbiltà ta' dak illi Simon Busuttil qal però illi mhuwiex f'pożizzjoni illi la jipprova u lanqas jieħu responsabbiltà ta' dak li qal.